fissem il-Valletta Supporters Club, nixtieq nirringrazzjakom ta' kull ma tagħmlu għall-klabb tal-Belt Truwas. Nawgura lilkom u l-familja kollha tagħkom mill-tħieni u mill-sabiħ, problemi kulħadd ukollu, ma kulħadd jgħaddi minnhom. U hekk il-Madonna trid nibdew sena ġdida, sena tajba, hekk Alla jrid. Aħna li tagħmlu magħna iqpa' ċert li jgħaddi lejn il-klabb biex nkunu tajuna kbira għall-klabb bħalma ta' fuq intom. Iċ-ċifri li nagħtu lill-klabb ma tantx nistgħu nsemmuhom, imma fl-aħħar kull min jiġi laqgħat minn hu membru jaf kemm nagħtu lalej il-klabb. Irringrazzjakom minn qalbi f'isem sħabi u bawajnuna għax ma nogħdux ngħidu għax hemm Mister Xija ħawa xem Mister X. Jepo għajnuna għax għanna bżon lajnuna. Kull għajnuna sabiħa u tafu li sa jibda l-proġett tal-ground. Ek tistaw souvenirs xi huwa ma tis-Supporters Club, tixu minn imkien iktar, fejn tidħol biex tal-belt tara li jkun hemm aħna għax inkalla jitpa xi ħadd ieħor mhux il-klabb, mhux qed ngħidu biex tixu minn għandi u man li jkun hemm man tis-Supporters Club. Ħalli żgur, żgur jgħaddi kollox lejn il-klabb. Għax il-klab għandu jessat najdilkom spejz kbar un il-plantana u għakalla jirrit skifet jajt il-president sena, sentej paw ċerti li jajt il-president u għetqu u għahna u bintom warajna u għahna wara l-kumitat għanna naslu għal-kollox. Nirringrazzjakom ta' kollox.